Espert tal-kalligrafija xed il nistabu diskrepanzi fiċ-ċekkijiet illi ingħataw lill-eks kappillan ta' Marsa Xlok Luke Seguna dan hekk kif il-kitba ta' min iffirma dawn iċ-ċekkijiet ma kinitx taqbel ma ta' min ħariġhom imma lanqas ma taqbel ma ta' Seguna. Id-dettalji dwar dan il-każ ingħataw meta fil-qorti kompliet il-kawża fil-konfront ta' Father Luke Seguna illi jinsab akkużat illi fuq medda ta' 10 snin wettaq miżappropriazzjoni ta' madwar €900,000 minn fuq 150 parroċċjan. Is-saċerdot qed iwieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjubin kontrih. F'Novembru li għadda l-espert tal-kalligrafija Joseph Mallija kien inkarigat li jeżamina diversi ċekkijiet tal-APS Bank sabiex iqabbel il-kitba fuq dawk iċ-ċekkijiet mal-kitba ta' min ħariġhom Luis Caruana kif ukoll dik tal-akkużat. Caruana kien pazjent bid-dimensja li minn dak iż-żmien l-hawn miet. L-espert irrapporta dak li sab u spjega li l-firma fuq xi wħud miċ-ċekkijiet kienet taqbel mal-kitba ta' Seguna, madankollu ġew innutati xi diskrepanzi fil-kitba ta' dawn il-firem. Mitlub jiċċara, l-espert qal li dawk il-firem ma kinux jaqblu mal-fluss tal-kitba ta' min iffirma fuq iċ-ċekk, tant illi il-firma kienet dubjuża. Ma kien hemm l-ebda punti karatteristiċi kompluti illi jaqblu ma' Seguna, spjega l-espert. Intant assistent reġistratur tal-qorti informa lil maġistrat illi qed tippresjedi Rachel Montebello li l-inkjesta maġisterjali dwar il-laptop ta' dan is-saċerdot illi josfor mill-qorti kienet għada pendenti. L-avukati mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali Ramon Bonitz-Ledin u Andrea Zammit segwew il-każ. L-avukati Jose Herrera, Matthew Xwiereb u Alex Sherry Herrera huma l-avukati difensuri.